Il-Partit Nazzjonalista beda l-kampanja elettorali fuq siq ħażina. Fl-aħħar sigħat il-Partit Nazzjonalista ħareġ l-ewwel billboard tiegħu fit-toroq brabta mal-kampanja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Iżda dlong ġie osservat li dan il-billboard fih żball l-oħxon tal-Malti, dan meta l-kelma tola inkitbet b'mod żbaljat. It-Times of Malta u s-sit Lavin Malta rrappurtaw dwar dan l-iżball l-oħxon fil-Malti li ħall-Partit Nazzjonalista. F'paniku, il-Partit Nazzjonalista ħareġ islielem fit-toroq biex jaqla dawn il-billboards bl-iżball fuqhom. Kienu bosta fuq il-medja soċjali li lemħu dan l-iżball u qalu li kien tal-mistħija imbarazzanti kif ħadd mill-istrateġisti tal-Partit Nazzjonalista ma nnota dan l-iżball fil-messaġġ qabel ħarġu jtellu dan il-kartellum fit-toroq. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista żvelaw ma' News li dan l-iżball ħoloq battibekk interni b'nies ewlenin fil-partit spiċċaw waħlu f'xulxin għal dan in-nuqqas. L-istess sorsi qalu li fil-mira ta' din il-kritika hemm il-kap tal-midja tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli, meqjus bħala lit il-leminija tal-kap Nazzjonalista Adrian Delija. L-istess nies qalu lil Delija li danu l-prezz li se jħallas wara li ddeċieda li jdawwar b'nies fi kliemhom dilettanteski. Il-qija komplet tisħon fi grupp magħluq li l-Partit Nazzjonalista għandu fuq Facebook bil-messaġġi tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley li ġew illikjati lil One News u li jikkonfermaw il-kritika li qala l-Partit Nazzjonalista wara dan l-iżball. Fil-messaġġi likjati bosta partitarji nazzjonalisti kitbu lil Clyde Pooley sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun kostruttiv. Partitarja nazzjonalista qalet li l-Partit Nazzjonalista se jagħmel l-istess kantalina, filwaqt li persuna oħra qalet li l-Partit Nazzjonalista ma tgħallem xejn. Partitarja oħra qalet li l-Partit Nazzjonalista ħajqpa' ċajt. Partitarju ieħor kiteb kif iddejjaq bl-istess diska mill-Partit Nazzjonalista u lil Clyde Pooley qalu li n-nies iridu proposti. Iżda lil dan il-partitarju wieġbu Clyde Pooley f'messaġġ ukoll li ġie likjat. Jekk in-nies kienu qed jistennew xi proposti mill-Partit Nazzjonalista, Clyde Pooley kiteb kif il-Partit Nazzjonalista f'din il-kampanja se jkun qed jikkritika. Clyde Pooley ġustifika l-iżball l-oħxon li ħall-Partit Nazzjonalista billi qal li l-Partit Nazzjonalista għandu ħafna diffikultajiet. Lil Clyde Pooley weġbitu l-eks kandidata tal-Partit Nazzjonalista Ingrid Brownidge f'messaġġ ieħor illikjat. Brownidge, persuna qrib Adrian Delija, wkoll ħarġet tikkritika lil Partit Nazzjonalista fil-magħmudija tal-kampanja. Clyde Pooley assolutament ma naqbilx ma' din l-istrateġija, kitbet Brownidge, li fissret li jekk il-Partit Nazzjonalista se jkompli jeqred b'din l-istrateġija mhux se jiġbed nislejh. Komplet li l-poplu xeba jisma' negattività. Qalet li l-Partit Nazzjonalista beda b'kampanja qarrieqa mhux edukattiva u ta' dwejja, filwaqt li qalet li qiegħda tħoss in-nuqqas tal-Partit Nazzjonalista ta' qabel. Intant waqt li l-Partit Nazzjonalista kien fuq islielen jaqla l-ewwel billboards li kien għadu kif ħareġ fit-toroq, lanqas laħqu għaddew satejn li fit-toroq ma tfaċċax it-tweġiba tal-Partit Laburista. Sorry, sibna żball ieħor. Flimkien għal kontra pajjiżna. Messaġġ ironiku li juri l-imbarazzament tal-Partit Nazzjonalista għall-iżball fl-ewwel billboard tal-kampanja, fejn esponenti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista spiċċu jwaħlu f'dem xulxin għal dan ix-xogħol fi kliemhom dilettantesk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.